Red Touch Fone, il-kumpanija sussidjarja ta' One Productions, organizzat the Red Touch Fone Family Day. Attività maħsuba biex jinżamm kuntatt ma' l-eluf ta' klijenti li Red Touch Fone diġa għandha u moħrajn li naqdu ma' Red Touch Fone għall-ewwel darba. L-attività kienet l-għażla ta' mijiet ta' familji għal-jum tal-ħadd. Biex naraw nara spettaklu, kant u hekk, għandna bżonn nixu xi mobile, ġejna ħarġaw. Le, naħseb hija opportunità tfal u hekk, kollhom fejn jilagħbu mhux dejjem l-istess ta' għali u affarijiet hekk. Naħseb sabiħa ħafna, interessanti u xi ħaġa ġdida naħseb għall-familja kollha. Minn snajja sa face painting, minn raħala sa karatri popolari ma' tfal. In-nies x'laqathom li żjed. Kollox huwa ħafna affarijiet ta' żmien b'tron żejra jiena, qed nieħu pjaċir narhom kollox laqatni. Tal-ħjat, l-affarijiet tal-ħjat. Għalli ma raġuni tal-ħjat. Għax qiegħda fit-textiles l-iskola. Ħafna nies, u għad jagħtihu pjaċir. Għaw xtara, u għaw x'titgħallem fl-istess ħin, biex affarijiet bħal-qasab, dal-prasepju, pereżempju, dal-iskurtur, ħafna affarijiet sbieħu. Smajna wkoll dak li kellhom xi jgħidu tfal. Vera sabiħa, nuħdu gost, ikun hemm ħafna attivitajiet għall-tfal u għall-familja u toġobli ħafna. U li mija li waħda favorita tiegħek? Ice skating. Nikol kortet nieħu pjaċir, veru. Matul il-jum żar the Red Touch Fone Family Day il-mexxej laburista Joseph Muscat li kellu l-okkażjoni li jiltaqgħu jitkellem ma' familji preżenti. Iċ-chairman ta' One, Jason Mikallef, tkellem dwar is-sib tal-kumpanija li din il-festa tiġi organizzata aktar spiss. L-importanza għalina hija li nżommu kuntatt u ngħidu ringrazzjament. Ringrazzjament lill-klijenti bosta, klijenti eluf ta' klijenti ta' Red Touch Fone li qegħdin magħna u ridna ntuhom xi ħaġa lura llum f'din il-ġurnata sabiħa li ħarġet għall-familja kollha. Però wkoll ridna nilqgħu magħna kif il-fatt ġara il-bosta klijenti oħrajn li oġobhom jiġu hawn u jidħlu għall-ewwel darba ma' Red Touch Fone. Din kienet l-inizjattiva importanti ħafna u jalla nżommuha wkoll għal bosta drabi oħra wara llum.